Live mill-studios tal-PBS, jiena Sevja Balzan, illum magħkom inħarsu lejn ir-riżultat elettorali. Inħarsu lejn ir-riżultat elettorali kif ukoll kif, għalfejn, u magħna fl-istudio żewġ personalitajiet li għandhom ovvjament l-veduti tagħhom minħabba x-xogħol tagħhom, Randolph de Battista, editur ta' TheJournal.mt li huwa hija tista' tgħid pjattaforma online li tirrappreżenta, tirrifletti l-idejat tal- u l-opinjonijiet tal-Partit Laburista, ma nasibx li qed ikun żbaljat li ngħidlek. Mbagħad kap tal-Public Policy ġl-Università ta' Malta, mhux wieħed ġdid anqas fil-programmi tiegħi wkoll, Mario Thomas Vassallo li wkoll huwa persuna li jesprimi ruħu, għandek ovvjament ċerti idejat li huma iffurmati, imma ma tappertieni ma l-ebda partit tagħmel li ċara. Imma għandek ovvjament idejat ċara. U iktar tard, ikonna wkoll żewġ Skype calls, Michael Piccinino, Segretarju Ġenerali Partit Nazzjonalista, Ramon Ottart, President Partit Laburista. Imqabel xejn, xtaqt insemmalkom feature qasir ma' Kurt Sansoner li huwa online editor tal-pjattaforma MaltaToday.com.mt u kif ukoll persuna li jħossu bis-sondaġġi tal-Malta Today. Nitkellmu ftit fuq sondaġġi mhux mod dettaljat anke ġar u ma ġarax. Nitlob ir-reġija turina dal-feature qasir. L-elezzjoni ta' nhar is-Sibt li għadda tat it-tielet rebħa infila lill-Partit Laburista u l-ewwel mandat popolari lill-Prim Ministru Robert Abela. Il-Partit Laburista ġab 55.1% tal-voti, filwaqt il-Partit Nazzjonalista ġab 41.7%. Il-partiti l-oħra kollha, inkluż l-ADPD u l-kandidat indipendenti Arnold Cassola, ġabu bejnietom 3.2%. Id-distakk bejn iż-żewġ partiti ewlenin kien ta' ftit iktar minn 39,000 vot. Li tat rebħa oħra kbira u komda lill-Partit Laburista. Iżda ħarsa ftit iktar iddettaljata lejn in-numru ta' voti li ġabu l-partiti politiċi turi li fuq l-elezzjoni ta' 5 snin ilu l-Partit Laburista tilef ftit iktar minn 8,000 vot, fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista tilef aktar minn 12,000 vot. Fl-istess waqt, il-partiti l-oħra kollha raw zieda flatt tal-voti b'5,000 fuq dik tal-aħħar elezzjoni tal-2017. B'turnout ta' 85.5% l-iktar wieħed baxx rekord storiku għal dawn l-aħħar 60 sena, dawn iċ-ċifri juruna li l-fatt li n-nies ma ħarġux jivvutaw laqat liż-żewġ partiti ewlenin, però l-iktar li ntlaqat ħażin kien il-Partit Nazzjonalista. Ta' min jinnota li kien hemm kważi 52,000 votant li jew ma marrux jivvutaw jew saħan sitra laqas biż ġabru l-vot tagħhom. Fil-waqt li kien hemm 8,000 votant ieħor li marru jivvutaw però ħaslu l-polza tal-vot. Dan ifisser li kien hemm madwar 60,000 persuna li b'xi mod jew ieħor ipprotestaw billi ma marrux jivvutaw jew ħassu l-polza tal-vot tagħhom, ċifra li hija kważi d-doppju ta' dak li kien hemm fl-elezzjoni ta' 5 snin ilu. Ċifra li żgur il-partiti politiċi se jkunu qed janalizzaw biex jifhmu min huma dawn in-nies u għalfejn għamlu hekk. Grazzi l-Kurt Sansone li tagħna dak tista' tgħid l-illustrazzjoni ta' kif u x'ġara f'elezzjoni li kienet għalina l-ġurnalisti verament f'dal periodu partikolari eċitanti, għax kellna erba' ġimgħat ta' kampanja kajmana. Qabel ma ngħaddi xi kummenti wkoll noħroġ xi affarijiet, ħanibda bil-kumment ġenerali fuq dak li smajt. X'liktar ħaġa li laqtitek f'dan riżultat? L-ewwel ħaġa komplimenti għal dak is-servizz għaliex ir-riżultat tal-elezzjoni mhuwiex biss mir-rabaħ u b'kemm rabaħ imma wkoll dwar kif ix-xenarju politiku qed jinbidel. U hemm ċertu xi ħtiet, hemm ċertu patterns illi
qed isiru ħafna iktar grassi, ħafna iktar bold, aktar kemm jgħaddi żmien. U hawnhekk joħroġ ċari, ġifieri mhux ċajta tal-li jkollok madwar 60,000 persuna illi ddeċidew li b'xi mod jew ieħor ma jitfgħux il-vot tagħhom lal partitej u laqas il-partit B u laqas il-partit iż-żgħar. 60,000 ruħ. Issa, fost dawn wieħed irid jista' jsaqsi għalissa m'għandniex ir-riċerka, imma minnhom kemm kien hemm min kellu ta' 16-17 sena dawn il-massa l-ġdida ta' votanti. Żgur li fost dawk, pereżempju, kien hemm min xtara l-passaport Malti, u għal xtara l-passaport Malti, għax u barrani kellu dritt jivvota, ma naħsibx li qatt jaqbad l-ajruplan. Minix ċert jekk dawk għandhom xi dritt jivvotaw, imma laqas li kieku huwa numru verament. Iviva, ma parti mill-. Imma huwa numru verament żgħir ġifieri, imma ejja ngħidu li jien sa fejn naf jien m'għandhomx dritt jivvotaw, imma mhux dak il-punt, huwa numru verament żgħir. Jiġifieri, trid issir analiżi ta' ħafna affarijiet, hemm xi ħaġa oħra illi minn dik l-istatistika ma ħarġitx pereżempju, illi n-numru ta' kandidati li kkandidaw ruħhom għall-elezzjoni naqas b'madwar 40 ruħ mill-2000 meta saret 2017 law, jiġifieri fl-2017 kellna madwar 220 kandidat. Issa waqgħu għal 170 kandidat. Ħa waqfek ftit qabel ma ndur fuq Randolph. Lilin mill-assenteizmu li xi ħaġa li nixtieq niddedika ftit ħin fl-aħħar tal-programm. Mhux għax l-aħħar tal-programm mhux importanti daqs l-ewwel party, imma huwa fenomenu importanti naħseb kif qal Kerzan Sansone, jekk tkun partit politiku serju ma tistax ma tħares lejh. Imma ċertament hija inkwetanti li wara ħames snin fejn qiegħa nkunu ċari. Sinċira, il-Partit Laburista ma kellux tilef ħafna mill-medalji, tilef ħafna mill-medalji fl-ekonomija, f'ċerti kif tratta l-Covid, fuq affarijiet bħal dawk, ħal-medalji. Ma għad kien hemm ukoll il-kriżi, kriżi ta' governanza, korruzzjoni, riżenja ta' Prim Ministru, ma tkunx tistenna li Partit Nazzjonista ikollu riżultat ferm iktar aħjar. Le għaliex jiena mela dik kienet leġiżlatur li għaddiet. Kienet leġiżlatura partikolari ħafna, imqalba ħafna. L-ewwel nofs kienet l-ewwel nofs tagħha kienet imqalba ħafna għaliex ġara l-qtil infami ta' Defni Caruana Galizja li mbagħad biżmien ġab terremot fil-Partit Laburista. Fejn ġara dak li ħadd ma jista' jiġri. Imma wara li jiġri. U fil-Partit Laburista kien hemm il-problemi tagħhom ukoll. Imma il-mod ta' kif il-Partit Laburista ħareġ minna dik il-problema interna u r-riġenera ruħu, ħaġa li l-Partit Nazzjonista ma rnet li xullu x'jagħmel. Jiġifieri għalija l-elezzjoni ġie ddeċiża mill-mod ta' kif il-partiti rnexxielhom jew ma rnexxielhomx isolvu l-problemi interni tagħhom. Hemmhekk sar is-siġil fuq l-elezzjoni ġenerali. Lilin, mela, Randolph, lilin minn da, dan huwa punt interessanti. Le, punt interessanti, għax Mario semma il-fut il-punt li l-Partit Laburista irnexxielu jirriġenera ruħu. U bekk dawk id-dnubiet jew dawk li huma msejħa dnubiet u jiena ħansejħilhom dnubiet li kienu kbar, b'xi mod jew ieħor ma baqgħux ċentrali fil-ħsieb tal-middle ground. Veru jew le? Jiena naħseb illi l-ikbar preġju tal-Partit Laburista huwa illi kapaċi ibiddel lilhom nifsu il-ħin kollu. Għaliex qed ngħidlek, aħna xi kultant noqogħdu nikkritikaw lil partit li m'għandniex xi struttura riġida illi kollox imniżżel xirid jiġri. Imma jiena ngħid li dik hija xi ħaġa tajba ħafna fil-Partit Laburista. Meta jitla leader ġdid fil-Partit Laburista, kulħadd jingħaqad wara dak il-leader u jagħti direzzjoni il fejrit jagħti lil partit u lil pajjiż. Fil-Partit Nazzjonalista, meta jitla leader ġdid, irid jiffittja fi struttura ikbar minnu. U dik qed twassal lil Partit Nazzjonalista biex jitla min jitla leader isib problema ikbar minnu stess il-leader. U din fil-Partit Laburista kompletament l-oppost. Ġifieri jekk kien hemm periodu fejn il-Partit Laburista suppost skont l-akademiċi
kellu jiġi ikkastigat kien wara dak li għaddejna minnu fl-2019 u l-istejjer li ħarġu tita Defni Caruana Galizja, ecc. Imma il-Partit Laburista rnexxielu jeleġġi me xejn ġdid mingħajr ma jikkastiga l ta' qabel għax importanti illi wieħed jitgħallem anke mill-passat u minn dak li ġara f'pajjiżi oħra bħall Ingilterra pereżempju. Jiġifieri it-tajjeb ta' qabel tiġbru u tibni fuqu. Imma il-ħażin tibdlu. U dik xi ħaġa li jiena l-ewwel wieħed dejjem jaffassizzajt fuqha. Imma għalhekk il-Partit Laburista baqa' relevanti u għalhekk il-Partit Nazzjonalista mhuwiex relevanti. Sera jiena naf li inti ovvjament qiegħed ġej minn bil-qalb tal-Partit Laburista. U ma nistax tkun kompletament oġġettiv. Mhux għandek kemm intix oġġettiv dak li qed tgħid, u naħseb li għamilt analiżi interessanti. Iżda qiegħ nitkellmu fuq l-aħħar sentejn. L-aħħar sentejn lilien mill dak li ġara qabel l-2020 meta f'Jannar tal-2020 Robert Abela ġie għelet bħala il-mexxej tal-Partit Laburista. Wara dak iż-żmien partikolari kien hemm numru ta' kriżijiet politiċi li anke waslu biex ministri segretarji parlamentari kellhom jirreżenjaw. Kien hemm ukoll nies li kellhom jirreżenjaw mhux neċessarjament at the top. Jiġri kien hemm każijiet li kienu serji. Issa mod każijiet tal-passat. Le każijiet il-Prim Ministru. Imma xort għax din jaraw għan-nies. Iwa ma raw Prim Ministru li għandha deċiżjoni. Għalfejn, għalfejn, skużi. Kompli għambandi, Mario. Għalfejn, għandik ċans. Ma ħalli saqsil ma il-Randolph l-ewwel. Għalfejn taħseb li dawn ma ħallowx toma ħażina fl-elettorat. Ħallow toma ħażina, kien hemm reazzjoni għen nitkellmu ċar. Ċerti nies baqgħu l-art, ċerti nies ma mxewx il-qoddim. Dak kien messaġġ li bagħtu n-nies ukoll fl-elettorat. Imma għalfejn ma kien għax ma kienx ma kienx nitkellmu fuq riżenja ta' xi ħadd mhux hemm fuq qed nitkellmu fuq xi ħadd li huwa ministru segretarju parlamentari. Però Saviour, il-mexxej Laburista ħa deċiżjonijiet. Jiġifieri mhux ħanoqgħod nidħol fuq il-COVID u kif għadda fuq il-COVID, eċetera, għax naħseb illi n-nies jagħtuh iċ-ċertifikat fuq hekk fosthom fuq il-wage supplement li salvat ħafna u ħafna impjiegi. U pajjiżi oħra jgħidulna kif għamiltuha. Imma ħalli dik, ħanitlu fuq governanza, eċetera. In-nies qed jaraw tibdil li sar. Jiġifieri one, deċiżjonijiet ittieħdu min kellu jtir tar. Jiġifieri kien waħda mill-iktar laqgħat importanti li jagħmel Robert Abela internament kienet meta ġi diskuss il-futur ta' ħan kellmu ċar, Konrad Mizzi. Saret il-laqgħa tal-eżekuttiv ittieħdu deċiżjonijiet. Jiġifieri seta' m'għamilx dak il-pass imma kien vera ċar u ttieħdet dik id-deċiżjoni. Imma parti minn hekk fejn jitlu pereżempju leżi wara l-qtil ta' Defni Caruana Galizja. Jiena naf illi l-Prim Ministru personalment daħal biex jara ċertu riformi jsiru, jiġifieri il-progress illi sar FATF, Grey Listing, etc. Forse kellu jidħol l-Prim Ministru għaliex konna taħt l-iskrutinju anka internazzjonali. Jiġifieri tant imma nies raw ir-riżultati. Mario, Mario Thomas Vassallo, ħalli sasik dil-mistoqsija. Kompli għadi, jiġifieri li bdejt, imma jiena il-mistoqsija tiegħi trid nixtieq li wkoll il-risposta deħ nixtieq tħares ukoll lejn dil-mistoqsija. Bid-daw l-affarijiet kollha. Tajjeb ħażin, ma tistax tgħid li l-gvern ma jreġixxix għal ċerti kriżijiet jew ċerti akkużi jew allegazzjonijiet, imma għalfejn il-Partit Nazzjonista ma kienx kapaċi jikkapatilizza fuq dan l-affarijiet. Immaġina l-Partit Laburista fl-Oppożizzjoni b'dan l-affarijiet qed jiġru. Għalfejn taħseb li l-Partit Nazzjonista ma kienx kapaċi jikkapitalizza? Mela, parti mill-istrateġija tal-Partit Laburista kienet li jisma din hija amministrazzjoni ta' sentejn mill-2000 sal-2022. Jiġifieri aħna qisna bdejna mill-ġdejt taħt Robert Abela. Jiġifieri kważi kważi rridu jnessu l-ewwel tliet snin taħt Joseph Muscat. Jiġifieri dik l-ewwel waħda. L-istess bħal ma kienu għamlu n-nazzjonalisti meta kien laħaq Lorenz Gonzi meta irtira f'Eneka Damis maħna għadna ġodda ta' maħniex tal-87 għana minn Gonzi law. Din kienet l-istess loba li lab il-Partit Laburista għaliex fil-politika anzi fil-ġlieda l-poter hemm element kbir ta' tattika. Il-differenza li l-Lejber ġabba tajba.
Issa naraw, issa naraw għaliex il-Partit Nazzjonalista sta ġaba ħażin ukoll f'din il-ħaġa. Però f'dan il-kuntest, iva, ġifieri rajna ħafna iktar nies jirreżenjaw mhux mill-ewwel ta'. Kellhom jirreżenjaw mill-ewwel, imma dejjem ħaddu ġimgħatejn biex jirreżenjaw flok il-Prim Ministru għalfathom il-barra. U dikka tiex ħadd jirreżenja ħafna drabi. Issa se ħanejlek, issa ħanejlek għax intiet. Jista' jkun Mario, sekonda, se lejna mhux hemm waqfek. Jista' jkun dan huwa stil tiegħi li waqaf. Huwa jista' jkun li l-istil ta' Robert Abela huwa li jitfa il-messaġġ. Iva. U jħalli dak li jkun jali fil-mishum waħdu? Jista' jkun, jekk kienu dan, għal dik kod sena sax l-ewwel Randolph qal il-poplu tkellem ukoll mhux biss il-minażel min jitla' fil-gvern imma l-minażel biex jirrappreżentah, ġifieri il-membri parlamentari. Jiena nista' ngħidlek, ġifieri mistoqsija li għandi hija kif il-due diligence jekk kien hemm tal-Partit Laburista mhux qed ngħid lilek għax mhux inti responsabbli, imma kif id-due diligence tal-Partit Laburista ħalla rirrosjenku tajjar ta' ġiet ikkontesta l-elezzjoni. U issa qatt għandha ċans li terġa' titla' fil-Parlament meqabbal mekkaniżmu tal-ikkoreġar fis-sessi. Jifi di kellha tiġi sanzjonata mill-Partit Laburista meta instabet ħatja ta' ksur ta' etika b'implikazzjonijiet anzi ta' affarijiet ta' bil-pulizija kriminali. Fuq dal-punt partikolari. Randolph. Anzi, il-poplu ma' żiliex. Skużi. Ma kif qed il-possibilità li tiġi eletta hija rappreżentata fil-Parlament. X'taħseb fuq dal-punt partikolari? Le jifhimni hemm l-istrutturi interni tal-partit, hemm l-istrutturi li jsir. Kemm jaħdem. Minn tiġi avukat qed tirrispondi ta' avukat. Le ma nassigurak illi jaħdmu tax. Ovvjament jiena ma konċ preżenti fil-laqgħa tal-eżekuttiv dit-darba, għax ovvjament m'għadniex fl-eżekuttiv. Imma nassigurak illi diskussjoni. Naħseb aħjar ngħidu li beggars and be choosers. Għax intkom tafu kemm naqsulkom in-numru ta' kandidati li ħarġu f'isimkom. Jiena naħseb illi jiena naħseb inti semmejt. Ħafna l-kandidati li ħarġu f'isimkom. Il-poplu vera għaż. Nitlob reġjera. Tgħid li meta nistgħu. Mario, ħantik ċans. Ma ma nistax ikolli programm mingħajr mistoqsijiet. Nista' ndur fuq punt wieħed, nerġa' ndur fuqek, Mario. Hemm ovvjament l-element ta' uċuħ ġodda. Fil-Partit Laburista, dal-element ta' uċuħ ġodda, jiġifieri qegħdin nitkellmu ċar, kien hemm nies li ilhom fil-Parlament għal żmien twil. U rajna uċuħ ġodda. Nista' nsemmuhom hawnhekk jiġifieri. Imma ħadmetti tal-uċuħ ġodda il-messaġġ li għandna bżonn uċuħ ġodda u ġew ippremjati. 100%. Ġifieri jiena ħadd pjaċir nara kandidati ġodda li ħarġu għall-ewwel darba u ġew eletti ftubi ferm iż-żewġ naħat. Imma fil-każ tal-Partit Laburista kien hemm numru ta' kandidati li ħarġu għall-ewwel darba u ġew eletti. Il-poplu bat messaġġ ukoll għaliex numru ta' kandidati illi l-politika tagħhom hija ta' firda, ta' kważi kważi nsejħi l-aħdura, baqgħu l-art. Ġifieri vera, inti semmejta x'in-nies taw il-messaġġ tagħhom. Jiena meta nara l-Jason Azzopardi, Carol Aquilina, u nies illi Glenn Bettingfield. Illi l-politika tagħhom. Isemmuh ukoll? Le, għax issa le. L-istess. L-istess. Maħalli. Ma naħsibx li jaspira rikonċiljazzjoni. Da' xej differenti, u nsaqs in-nies. Nsaqs in-nies hekk. Da' xej differenti. Imma in-nies iridu politika illi taqqat, in-nies iridu politika illi qed ittihom is-sustanza u jażlu fuqha. U dan huwa messaġġ illi ħareġ fir-rapport tat-telfa tal-Partit Nazzjonalista tal-2013, għax niftakru li fis-17 m'għamlux rapport tat-telfa. Fir-rapport tat-telfa tal-2013 dan il-punt kien ħareġ ċarissimu. U kien wieħed mill-fatturi għal fejn tilef il-Partit Nazzjonalista. En Fenek u ma nafx min kien għamlu il-rapport. Iġviri, l-ewwel ħaġa li jrid jagħmel il-mex jiena ngħid idealment il-mexxej il-ġdid, imma milli jidher Bernard Grech iddeċida li jibqa' hemm minkejja li ħaq l-ar telfa tal-Partit Nazzjonalista mill-1955.
l-ewwel messaġġ li jrid jieħu jaqbad ir-rapport tat-telfa tal-2013 u jibda jaqrah. Ħamwafek sekonda hawnhekk. U nitlob ukoll ir-reġija kif ikolli Michael Piccinino online indaħluhom il-ewwel fil-programm. Mario, kien hemm protest vote kontra ċertu personalitajiet fil-partiti. Għandur fuq il-Partit Nazzjonalista. Tnejn minn nissemmihom, Jason Azzopardi, Karla Aquilina, kien hemm ukoll nies oħra li xorta waħda telgħu imma tnaqqis kbir ta' voti li kien hemm, kienet ċara. Jew inkella kien hemm nies bħal Agent Delija li minkejja li ħafna kien hemm ma tantx kien hemm ħanejdu hekk ma tantx nataw daqstan spazju telgħu fuq żewġ stretti. X'taħseb li kien hemm fil-moħħ tal-elettorat? Kien hemm nies oħra li ma kienx tal-elettorat nazzjonista. Kien hemm nies oħra li ma kinux divizivi u xorta ma telgħux, jiġifieri jekk inti semmejt il dawk it-tnejn. Ma pereżempju ġentlhom li ma telgħux huwa Karl Mifsud Bonnic, jiġifieri ma naħsibx li kien jaspira divizjoni u oħdu. Hemmhekk jidħol il-parti l-oħra li għedna ta' in-nies ġodda. Allora forsi l-element ideoloġiku wkoll jifi fejn irid imur il-partit. Ma ma kienx bniedem li huwa divizjoni. Ħandur fuq il-ħaġa. Ħandur fuq il-ħaġa. Ma jgħin nerġa' ndur fuq da. Kellek persuni, Jason Azzopardi, Karla Aquilina, taħseb x'taħseb fuqhom. Dawk kienu at the forefront kif jgħid l-Ingliż tal-kampanja kontra l-gvern fuq il-governanza. Kienu sidirhom minn quddiem jikkritikaw il-gvern. U naħseb, ejja nkunu sinċira minn kabal l-istil tagħhom ġej kritikat, l-argumenti il-fatti fuq xiex ħadbu kienu bażikament ta' sustanza. Kif imbagħad ma jiġux ippremjati fl-elezzjoni? Għax kien hemm stejjer oħrajn fil-Partit Nazzjonalista, ejja ma ninsewx il-famużi Blue Heroes. Ifi dawn kienu parti minn fazzjoni fil-Partit Nazzjonalista li ma bl-ebda mod ma rridu jaċċettaw r-riżultat demokratiku li n-nies tagħhom stess, it-tesserati tagħhom stess ħadu. Jiġifieri u jien kont mhux kont profeta, ma kont wieħed minn dawk li b'sart li il-Partit Nazzjonalista ħajjiġi punit, ħajjiġi ikkastigat minn nazzjonalisti stess. U fil-fatt hekk ġara. Jiġifieri ma tix tara biss il dawk in-nies fil-livell tal-kruċjata tagħhom kontra il-governanza ħażina li kellna partikolarment taħ Joseph Muscat u għamlu sewwa, għamlu dak li kellhom jagħmlu, però mbagħad il-mod ta' kif ma mxewx b'governanza tajba, b'lealtà, b'rispett lejn riżultat demokratiku ġol l-partit stess, allura dawna nqabdu floba ta' double standards. Waħda mill-iktar affarijiet li spikkat fil-kampanja tal-Partit Nazzjonalista minkejja għaddak li jgħid il-Partit Laburista kien il-fatt li l-Partit Nazzjonalista evita li ipoġġi l-korruzzjoni bħala tema ewlenija. Kienet ċara. Ġifieri kien hemm referenzi għaliha, imma kieku kelli nsemmi kemm il-darba kien hemm referenzi għaliha, ma kienet xejn bħal dak li konna nistennew. Imma di xorta waħda Ma ħadmitx, x'taħseb kienet ir-raġuni? Le, naħseb li kienet strateġija tajba li l-Partit Nazzjonalista ħareġ u mhux biss fl-elezzjoni, anke qabel beda joħroġ il-pre-budget document, il-viżjoni tiegħu lejn Malta sar ħilu li ġiet ikkritikata fuq li dak huwa normali, ġifieri hemmhekk rajna narrattiva differenti minn forsi kif kienet qabel. Irridu ngħidu li din narrattiva diġà kien bdija jidrin delija sewwa illi ma jibqax id-diska tal-korruzzjoni korruzzjoni biss. Minna l-oħra kellek amministrazzjoni tal-Gvern Laburista illi taħt Robert Muscat Abela daħlet bruħawġi sima. Interessanti ti, ta' Freud. Daħlet bruħa u ġisima biex tindirizza dak il-qasam illi veru Malta ħalset u għada tħallas prezz. Ok, għandi l-Michael Piccinino fuq il-linja, nispera li qed jismana. Michael, qed jismana? Qed jismana, Michael? Jien qed nisimak, mhux qed nisma' lilek. Ħanduru daqxej fuq il-gest sakemm ikonna dil-problema teknika solvuta. Xavier, jiena ngħid, waħda mill-affarijiet kbar illi forsi qed neħduha for granted hija. L-ewwel ħaġa, illi din hija t-tielet leġislatura issa
u biex tirbaħ b'dak l-ammont fit-tielet reġislatura hija xi ħaġa sinifikanti ħafna għalfej. L-ewwel ħaġa, aħna imdorrijin illi elezzjoni ġenerali li tintrebaħ bi 12,000 vot tkaxkira. Konna ngħidu tkaxkira kbira. Ġili elezzjoni ntrebħet b'1,500 vot, jiġifieri is-sinifikazzjoni ta' dik ir-rebħa hija kbira. Apparti minn hekk, il-Partit Laburista żamm il-bażi tiegħu. Ma tistax tkun perikoluża wkoll. Issa nispjegalek. Żamm il-bażi tiegħu. Imma x'inhi l-bażi tal-Partit Laburista llum? Mhijiex dawk in-nies biss illi tradizzjonalment dejjem ivvutaw lill-Partit Laburista, imma dawk in-nies illi mill-2013 illgħu identifikaw ruħhom mal-Partit Laburista. Jiġifieri biex iżomm dik il-kwantità u iktar minn hekk f'din l-elezzjoni tidħol iktar fil-bażi tal-Partit Nazzjonalista għaliex kellna numru mhux żgħir ta' nies illi vvutaw il-Partit Laburista għall-ewwel darba ta'. Jiġifieri wara żewġ legislaturi. Li huwa interessanti hemm ukoll, Randolph, hija li qegħdin nitkellem fuq punt partikolari. Kien hawn żewġ sondaġġi primarji, kien hemm tal-Torċa u kien hemm tal-Monte de Dei. It-Torċa kienu taw l-aħħar sondaġġi. Kienu taw il-Partit Laburista 175,000. Il-Monte de Dei kienu taw 162. Kienu taw 162. Il-Monte de Dei kien iktar viċin il-lik, ma t-torċa kienet iktar viċin il-distak. Anzi, spot on. Imma mbagħad interessanti, it-torċa tat ukoll lill-Partit Nazzjonista 134. U l-Monte de Dei tat 137. More or less, jiġifieri, more or less kulħadd kien viċin realistikament se jivvutaw in-nies li ma qara ħadd. Li ma qara ħadd kienu żewġ elementi importanti. L-astensjonijiet, l-astensjonijiet, u kif ukoll, il-fatt tal-invalidi, għax ma ninsaw l-invalidi huma importanti. Qed titkellmu fuq 60,000 persuni ta' nofs l-elettorat tal-Partit Nazzjonalista. Kważi 40% tal-votanti laburisti, mhux ftit. Dal-fenomenu huwa inkwetanti, mhux hekk? Però ma kienux biss nazzjonalisti li ma ħarġux jivvutaw, ġifieri. Le, ġifieri. Le, jinna fa' mod. Il-Partit Laburista naqqas 8,000 vot. U l-Partit Nazzjonalista naqqas 12,500 vot. Jinna f'numru ta' laburisti illi ilhom jivvutaw il-Partit Laburista li jgħidulek, jien ma vvutajx għax ridt li d-distak jonqos. U kien hemm ħafna minn daw, ta' ġifieri ħafna fis-sens illi ltqajt magħhom jien u biex tikkonvinċihom ma kienx faċli għalfejn. Okej. Se jkolli ndur għall-break qasir inkomplu niddiskutu, ibqgħu magħna nfakkarkom taraw extra live mill-PBS, nispera li insolvu problemi tekniċi biex ikun nistgħu ndaħlu il-mistidna l-oħra, nfakkarkom li qed niddiskutu l-elezzjoni mhux ġenerali sa ir-riżultat. Kunu magħna wara l-break. Grazzi tal-li bqajtu ma nfakkarkom qed taraw extra live mill-PBS. Qed nibgħu ndaħlu żewġ kelliema, hemm xi problemi tekniċi u nispera li nsolvuhom għax nixtieq ovvjament nieħu l-veduti tal-partiti politiċi fuq il-kwistjoni. Konna qed nitkellmu qabel il-break Randolph u fuq il-kwistjoni tal-fatt li inti stess semmejt jien naf laburisti li ma rridux jivvutaw biex inaqsu d-distak. Il-mistoqsija tiegħi hija sempliċi. Għalfej irridu naqsu d-distak? Għandi risposta li ma għalfej irridu naqsu d-distak? Naturalment, laqsu għahelti f'demokrazija illi kollok distak daqshekk enormi għal ħafna snin wara xulxin ta' ġifieri jiena l-ewwel wieħed illi nifhem illi xi ħadd illi jgħid li hekk u jkun wieħed mill-iktar argumenti diffiċli li nista' nirribatti. Imma l-hekk hemm bżonn, u forsi waħda mill-argumenti kontrih dan huwa li kien hemm bżonn illi jintbagħat messaġġ anke lil Partit Nazzjonalista. Għax xi kull Partit Nazzjonalista rkupra ħafna l-voti, mela kien jgħid jiena xi ħaġa tajba qed nagħmel u nibqa' għaddej bl-istess triq. Imma l-messaġġ li ntbagħat lil Partit Nazzjonalista kien tidu taraw x'ħatamlu biex tibdlu kompletament it-triq.
Issa jew billi tinqasmu. Jew billi taraw x'ħadd għamlu kif. Tinqasmu jiġifieri tinqasmu. Għaliex hemm dilemma kbira fil-Partit Nazzjonalista. U jien mhux ħanqod ngħid għax il-klik hekk mhux kwistjoni ta' nies ma jaħmlux il-xulxin, imma dilemma ta' liberali u konservattivi. Illi dik ħatibqa fil-Partit Nazzjonalista. Imma fil-Partit Laburista, jien għandi niftakar. Jien għandi niftakar ukoll. Meta ma kien hemm xejn fil-manifest elettorali fl-2013. U qam darba minnhom Joseph Muscat u ddeċida biex jibda dit-triq ta' riforma fid-drittijiet ċivili li ma kenitx imniżla fil-manifest elettorali, kienet xi ħaġa li ħarġet hekk paqpum. Jiena niftakar ħafna nies fil-Partit Laburista jitkellmu b'mod verament mhux konservattiv ta' kważi ta' żmien il-ħaġar fuq daw it-tip ta' ideat. Jiġifieri kien hemm culture shock. Culture shock. Jiġifieri skuxi dak culture shock ma jistax isir ukoll, issa tistaqsi l-persuna ħażina. Ma culture shock ma jistax isir ukoll fil-Partit Nazzjonalista. Kemm għadda żmien, issa ġifieri mill-2013 law. In-numri jtuk leġittimità. Kien in-numri fil-elezzjoni r-rebħa tagħtu l-leġittimità. Mela ħandur fuq dal-punt li naf li inti għandek opinjoni dwarha, da semma punt Randolph semma punt verament li smajta kemm il-darba diskussa fil-kuruturi ta' nies li bażikament ikunu fil-Partit Nazzjonalista. L-idea ta' qasma. Jiġifieri l-partit jinqasam, Partit Nazzjonalista jinqasam fil-konservattivi u liberali. Jiġifieri qed nimmaġina mudell bħall-Ġermanja, CDU, CSU. Imma di tagħmel sens. L-ewwel darba mhux l-ewwel ħaġa mhux l-ewwel darba li ġrat din. Jiġifieri di ġrat taħt il-perit Domingo Minto fu Paolo Boffa meta il-Partit Laburista nqasam fit-tnejn. Mhux hekk? U l-Partit Nazzjonalista kellu wkoll jiġifieri Ganado, tim ċans, Ganado fis-sittinijiet. Mhux hekk ħareġ partit ieħor iktar konfessjonali mill-Partit Nazzjonalista. Jiġifieri ma tkunx Imbagħad inti taħseb imbagħad li din il-koalizzjoni tista' tkun il-koalizzjoni li trebbaħ tirbaħ fuq il-Partit Laburista? Li hija jkollna ngħidu. In-nies jifhmu id-demografija jgħidu dan huwa pajjiż Laburist għax hemm iktar Laburisti. Dik minn 25 sena fl-oppożizzjoni. Ħalli ngħidu. Imma x'kien hemm issues li kienu verament emotivi. Id-differenza flatta fil-votanti bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista mhijiex kollha dovuta għax il-Partit Laburista mexa tajjeb fil-gvern, hija dovuta wkoll għax il-Partit Nazzjonalista ma kienx tajjeb fl-oppożizzjoni. Mhux hekk, jiġifieri qed tgħid tutu. Ir-reġija qed tgħid li Michael Piccinino issa qiegħed fuq linja u solvejna l-problema tekniku. Qed tismani Michael. Qed nisimgħek iva sejjer. Nirringrazzjak tal-paċenzja li ħadd. L-ewwel qed mistoqsija mhix politika. X'emozzjoni qed tħoss bħalissa? Illum, ovvjament, dal-għodu kont kienet ġurnata wara ġemat ta' ħafna ħidma, ġifieri xifti jowis dak li jkun il-tunajin. L-emozzjonijiet ikunu ħafna ġifieri, emozzjonijiet ta' ejja, emozzjonijiet ta' biex tiżappunt naturalment. Però mbagħad dak li jkun huma jkompli l-ħidma u tara wkoll tibda wkoll perjodu xi ftit jowis ta' riflessjoni biex tara x'jista' jkun mar ħażin. Michael, mistoqsija li ovvjament hija l-ewwel mistoqsija li sena millek. Għalfejn taħseb dan ir-riżultat li anke jmur u nerġa' nsemmiha x'importanti nsemmiha il-previżjonijiet ta' żewġ sondaġġi li kellna fil-pajjiż. It-torċa u l-Malta Today kienu qed jagħtu l-Partit Nazzjonalista. It-torċa kien qed tagħti 1-3-4. U l-Malta Today kien qed tagħti l-Partit Nazzjonalista 1-3-7,000. Infatti intom ġibtu 123 jekk ma jsir żball. Issa, fuq dal-punt partikolari, għalfej taħseb li kien hemm dal riżultat diżappuntanti? Iħem naħseb li huwa ovvju huwa illi fil-elezzjoni ġenerali tas-sibt li għadda, apparti r-riżultat li huwa wkoll sa pubbliku, kien hemm nuqqas konsiderevoli fit-turnout ukoll li dak affettwa wkoll l-ammont ta' voti li ġab il-partit. Nemmen illi jkun imma l-fej dawk in-nazzjonalisti li kienu
nazjonalisti li qalu li kienu nazjonalisti baqgħu id-dar u ma votawx għall-Partit Nazzjonalista. Naħseb li jkun b'żuntuż jekk wieħed jipprova jagħti raġuni issa jaqbad jisfa' raġuni fuq dik ir-raġuni, però li huwa ovvju li iva kien hemm ammont konsidervoli ta' votanti b'mod ġenerali fosthom nazzjonalisti illi ħassew li għal raġuni oħra ma ħaqniex il-vot tagħhom bħala klassi politika u anke bħala Partit Nazzjonalista. Naħseb li il-Partit Nazzjonalista issa għandu obbligu li jistudja u jara allura għala naqas milli jispira għal dawn in-nies illi tuf il-fiduċja tagħhom u naraw issa kif nimxu l-qoddim, kif ħajjina xxilna, nerġgħu nagħmlu connection ma' dawn in-nies, nerġgħu naraw kif il-Partit Nazzjonalista jerġa' jsir dak il-partit illi jinbotta l-aspirazzjonijiet tagħhom. Imma minkejja li l-Partit Laburista naqas ftit fil-voti komparati ma' l-2017, ir-rebħa kienet waħda straordinarja. Straordinarja. Ġifieri ġifieri bdiet tirbaħ b'39,000 vot mhix ċajta. Ġifieri għandek fejn inti qed dieħel fit-tielet leġislatura. Għalfejn taħseb il-messaġġ għall-Partit Nazzjonalista ma wasalx? Kwalkoża kien hemm va. Ġifieri naf li se tgħid li it's too early in the day, għadu kmieni wisq, imma ċertament inti naħseb moħħok kien jisu Kenwood idur u ltqajtu tkellimt ma' n-nies. X'taħseb kienet kieku kellek issemmi li punt wieħed partikolari, ma semmilix punt wieħed partikolari. Sejbie, wara li semmejt il-kelma Kenwood inqata' stawt, ġieti se ġieti ripeti, forsi kun nistgħu nix bħax. Skużani, jiena li qed ngħidlek huwa moħħu kien għaddej Kenwood wara li rajt ir-riżultat. X'kien taħseb, tista' tinejn forsi raġuni waħda għalfejn taħseb kien hemm dir-reazzjoni tal-votant, votant anke nazzjonista lejn il-Partit Nazzjonista. Naħseb ifhem, li ma naħseb m'hemmx raġuni waħda sejvi fil-verità, ġi naħseb illi jgħid ukoll hemm diversi raġunijiet, naħseb illi issa l-irwol tal-partit jibqa' dak li qed lek, jiġri l-irwol prinċipali tal-partit issa naħseb illi jieqaf u jipprova jirrifletti jdur ukoll in-nies. Naħseb issa il-Partit Nazzjonista għandu obbligu li jkun idejjem iktar biċċ in-nies li wkoll l-uffiċjali u l-kandidat speċjalment dawk id-deputati li seġgħu eletti jduru wkoll in-nies u jaraw allura wkoll x'stajna nagħmlu aħjar sabiex konta kondizjoni ħjar ma' dawn nies. U naħseb illi il-Partit Nazzjonista għandu obbligu illi mill-lum stess nibdew il-ħidma tagħna bħala partit politiku għal dak li ġej il quddim. Ħampoġġilek xena waħda li tibqa' tifkira f'dil kampanija. Tibdew it-tieni ġurnata, kważi l-ewwel it-tieni ġurnata, u ikolkom dawk il-heavyweights jinsemmejthom heavyweights. Li jiddeċiedu biex jirtiraw il-kandidatura tagħhom. Daqqa ta' sallet ma ngħidx minn quddiem ħanejdu hekk. Qed nitkellem fuq ta' Clyde Puli, Kristi De Bono, Mario Galea. U mbagħad ukoll id-deċiżjoni ta' Claudio Grech li ma joħroġ. Mhux qed ngħid li Claudio Grech għamela fl-istess anima tal-oħrajn, imma kienet daqqa kbira. You did not see it coming kif jgħidu l-Ingliż, ma rajtu wiex ġejja di. Ifhem illi kandidat li deputat jiddeċidi jekk għandu joħroġ jew li għall-elezzjoni tora hija xi ħaġa li naħseb irid jagħmel il-kalkulu kull deputat innifsu. Jekk tgħid li rajt niex ġejja li persuna oħra ma joħroġ għall-elezzjoni, kien hemm diskussjoni kontinwa ma uħut minnhom biex naraw jekk huma minħadd tagħhom ukoll li jibdew jaħsbu biex jaraw jekk għandhom xi jikkontestaw l-elezzjoni oħra. Ovvjament il-mument illi jixxolli l-Parlament u allura tiġi msejħa l-elezzjoni ġenerali. U għal moment li bil-forsi tibqa' deċiżjoni, ma tistax tibqa' taħsibha, ma tistax tibqa' hemm id-diskussjoni. Ma taħsibx li t-timing imma kien biex qed ikun pulit ħafna, kien diaboliku, it-timing kien diaboliku. Sejvjer, ma naħsibx li huwa Loki li tkellem fuq timing diaboliku jew lej, ġifieri naħseb illi ovvjament timing jara kull wieħed minnhom individwalment, però mawħud minnhom kien hemm diġà diskussjonijiet. U dak il-każ kien hemm minnhom li ġew kienu esprimew ukoll l-opinjoni tagħhom li qegħdin jaħsbu jekk għandhom xi jikkontestaw. Jew le ovvjament il-mument il-ġi mbagħad xogħol il-Parlament nifhem illi ma jkunx fadal iktar żmien biex taħsibha dak ikun u għallu jkollu jieħu deċiżjoni. U hemm mbagħad waslu għall-konklużjoni li m'għandhomx ikunu kandidati għal dik elezzjoni. L-aħħar mistoqsija, Bernard Grech għandu jibqa' leader tal- mhux leader, kap tal-Partit Nazzjonista? Jiena sejbien li rwol tiegħi bħala Segretarju Ġenerali għandi rwol primarju bħalissa. Huwa illi nosserva li nagħmel żgur illi dak il-proċessi illi huma miktubin fl-istatut illi huwa issa waħda minn hija li jkun hemm elezzjoni għal kap, nagħmel żgur dak il-proċess jiskatta
U ovvjament imbagħad naraw x'jiġri. Bernard Grech il-bieraħ diġà ħabbar li ħajkun qed jikkontesta dan il-proċess. Naturalment anka hu stess qal li jekk hemm ħadd ieħor illi jaħseb li jista' jkun parti mill-proċess għandu jsal quddiem imbagħad il-Partit Nazzjonalista fl-istrutturi interni tiegħu jasal id-deċiżjonijiet li għandu jieħu imma li jużgu il-Ministra il-Partit Nazzjonalista qed ikompli jaħdem sabiex jerġa' jirbaħ il-fiduċja tal-elettorat. Nirringrazzjak Michael u naħseb li għandna napprezzaw ukoll ir-rwol li nies palkom ix-xogħol li tagħmlu fil-politika għax mhuwiex faċli. Mhuwiex faċli li taħdmu f'dak l-ambjent, ambjent li ħafna drabi fih ħafna diżappunti, mbagħad ikun hemm mumenti ta' rebħa ta' da imma l-biċċa kbira tal-ħajja tal-politika hija da. Ħandur għal ningrazzjak Michael. Ħandur da xejn. Thank you. Ħandur da xejn qabel ma ndaħħal ir-Ramona tard reazzjoni qasira ħafna għax xejn daħal Ramona tard. Ovvjament iżda tgħid li dik affari tagħhom. Imma f'sitwazzjoni bħal di. X'taħseb li għandu jagħmel il-Partit Nazzjonalista? U bad ovvjament għandu fuq Mario. Xi żball għamel Bernard Grech fl-opinjoni tiegħi illi fl-aħħar press conference tal-kampanja elettorali ħabbar li jiġri x'jiġri ħajerġa' jikkontesta għall-leadership. Naħseb kien żball, ma nafx min ittieħ il-pariri. Kif ma nafx kif tawħ il-pariri throughout the campaign. U naħseb li reazzjoni ta' Bernard Grech wara il-riżultat kienet atroċi fejn ħajqod isemmi ċekkijiet bħalli kieku in-nies ivvutaw minħabba ċekkijiet u bħalli kieku wkoll is-servis ma kienux qed juru l-istess ħaġa minn qabel ma ħarġu ċekkijiet u minn qabel ma tħabbru. Dwar il-futur ta' Bernard Grech jiena lija no-brainer u ġifieri ma kellux jikkunsidra li jibqem u naħseb hemm nies fil-Partit Nazzjonalista li qed jgħiduha wkoll fosthom Robert Arrigo li għandi rispett enormi lejh illi nqabad jibgħat messaġġ lil Roberta Mezzola biex jgħidilha please help us. Mario, fil-qosra xandir Ramona fuq l-linja. Ejja nkunu onesti wkoll, Randolf, ta' il-power of incumbency, il-Gvern Laburista taħt Robert Abela użah daqskemm użawh ta' qablu jekk mhux iktar. Ok, ġifieri li inti tiġi tibgħat dawk iċ-ċekkijiet fl-aħħar ġimgħa għaliex jekk qed ngħidu jekk salvu qed jgħid illi kien pjan diaboliku illi fl-ewwel ġurnata jew fit-tieni ġurnata tal-kampanja elettorali jitilqulek erba' minn nies f'Salt, ok? U f'Salt orkestrat sewwa. Ma ninsewx illi Clyde Puli kien qal illi meta rreżenja minn imġieli rreżenja minn segretarju minn segretarju tal-Partit Nazzjonista kien qal li għandna arja tossika, ġifi dik l-arja tossika ma naħsibx li issaffiet. Però l-istess ħaġa nistgħu ngħidu illi kien hemm ħsieb. Mod telegrafiku għaliex għax nixtieq issa tirrispondi għal Ramona. Ċekkijiet jaslu fil-ġimgħa tal-elezzjoni. Ma bidlet xejn. Ma bidlet xejn. Għax ir-riżultati tas-servis ilhom. Iżgu, għax ir-riżultati tas-servis kienu qed jinkwetaw lill-Partit Laburista li ma kien sejżhom dik id-differenza fil-voti mal-Partit Nazzjonalista. Mario, mod telegrafiku. Mario, għax għandi Ramona ħaġa. President tal-Partit Laburista fuq linja. Mod telegrafiku, Bernard Grech, x'għandu jagħmel? Musa nistaqsik jandux jirriżenju jitlaq, x'għandu jagħmel? Dina sikkin għanajtlek biex inkun fair, di sikkina taqta' minn żewġ naħat bil-mankub kollox. Sewwa, jiġifieri tieni ċaqa. Imma fil-qosor, fil-qosor. Sewwiex bek. Mela, prima faċi jiena naħseb li Bernard Grech kellu jirreżenja on the spot, għax jiena għalija dak li qalih daħal fil-politika biex imexxi l-partit. Mar nexxilu xiġibu. Fl-istess ħin, il-Partit Nazzjonista tant jinsab flimbu illi għandu bżonn li xi ħadd illi jibqa' l-inqas jagħtih element ċkejken ta' stabilità. Li qed jagħmlu ħażin, però lill-magna tal-Partit Nazzjonista diġà qed taħdem full swing biex iżżomm lilu. Hemmhekk huwa ħażin. Mela, ir-reġija nitlob li ndaħlu Ramona attard li skużani li kont. Konti jillek fuq il-linja jiddispeċini. Mela, Ramona, jiena għan nistaqsik tlet mistoqsijiet biex ma nħolok ħafna ħin. X'taħseb kien ir-raġuni primarju tas-suċċess tal-Partit Laburista? Kieku kellek tgħid fil-qosor hekk, x'inhu s-suċċess? Għalfej kien dovut is-suċċess? L-suċċess straordinarju. Tielet leġislatura, tielet elezzjoni, wieħed jistenna li
il-graf is-soltu jinżel. Għalfejn? Is-suċċess tal-Partit Laburista li huwa fil-fatt li bqajna viċin tan-nies u meta tibqa' viċin in-nies kont tista' tindirizza il-prioritajiet u l-eżiġenzi tagħhom. Naħseb ukoll li Roberta Bella tul dawn is-sentejn ġeddet lill-Partit Laburista d-dejna minn momenti diffiċli li kulħadd jafhom, imma Roberta Bella rnexxielu ġeddet lil dan il-partit biex imbagħad preżentajna manifest elettorali b'saħħtu. Għandna wkoll it-track record li dak li wgħidu nwettqu allura n-nies jafu li meta ser inresqu manifest għall-approvazzjoni tal-elettorat dak il-manifest jekk ser ikunu fil-gvern ser jitwettaq. Jiena naħseb dan kien il-riċetta sempliċi tas-suċċess tal-Partit Laburista. Il-tieni mistoqsija marbuta mal-wedi. Hemm l-Ingliżi jħobbu jiddiskrivuha bħala tall order. Jiġifieri hemm wedi elf. Weda. U dawn huma marbutin mhux biss ma' wedi sempliċiment. Huma marbutin ma' wkoll infieq ta' flus, ġifieri investiment. F'mument fejn id-dinja qed taffaċċja kriżijiet kbar. Jibux l-istaqsik mistoqsija u tgħid li aħna se nwettqu, ma x'ek se tgħid li twettquhom. Imma ma taħsibx li se jkun hemm sitwazzjonijiet jew momenti fejn il-pajjiż ikollu jagħmel brejkijiet għax id-dinja ħadd taffaċċja inflazzjoni eżaġerata, kriżi eżistenzjali f'ħafna affarijiet, ma taħsibx li l-gvern se jkollu jaffaċċja dir-realtà? Saviour, hemm żewġ modelli fajn hija kif tagħmel l-ekonomija tal-pajjiż. Hemm il-modell li tipprovdi austerità li inti titfa' l-pis fuq il-poplu Malti Wawċi. U mbagħad hemm il-modell li ieħor li dejjem adotta l-Partit Laburista minkejja l-pandemija tal-COVID li inti titfa' il-fiduċja tiegħek fin-nies. Tieħu bħala gvern tieħu il-burden tal-problemi finanzjarji li jkun hemm u titfa' il-fiduċja fin-nies. Meta jiġri hekk, l-ekonomija dejjem trendi. Dejjem it-bassir ikun pożittiv kif qed infatti qed bassar il-Kummissjoni Ewropea ser ikollna l-aqwa tkabbir ekonomiku għal din is-sena u s-sena li ġejja. Ġifieri mhijiex kwistjoni ta' wish list, hija kwistjoni li l-proposti tagħna bbażati fuq in-numru, bbażati wkoll fuq it-bassir li qed jaslilna mhux mill-pajjiż imma anki minn istituzzjonijiet Ewropej. Mela Hanzer żaqlek żewġ mistoqsijiet, kieku kellek tiddiskrivi l-ikbar minn għajnejn ta' persirun li taħdem fil-politika, l-ikbar żball li seħ fil-kampanja tal-Partit Nazzjonista. X'kienet? Kellek partit, ejja nitkellmu fl-oppożizzjoni, li kellu ma xiex jaqbad, dal-ħames sin ma kellux faċli għall-Gvern Laburista u kien hemm ħafna mhux nubiet biss, anke żbalji, riżenji. X'kien l-ikbar żball fl-opinjoni tiegħek tal-Partit Nazzjonista? Jiena mhux se ngħid li kbar żball, li tliet żbalji li nara fil-Partit Nazzjonalista u marriċ nikkummenta fuq il-Partit Nazzjonalista jisni bħalli qiegħda x'imkien fuq xi artal, imma ngħidha b'umiltà li kieku jiena kont fil-Partit Nazzjonalista x'ma nħallix li jiġri. Ċertu tiġrid li ma seħħx li baqgħu l-istess klik hekk li elezzjoni wara oħra il-poplu Malti u għawċi u għacħar, ġi nazjonalisti stess minn jivvota nazjonalisti għet jgħid. Jiena marriċ dik it-tip ta' t-mexxija, marriċ daw it-tip ta' nies fil-politika. Ma kienx hemm ukoll reazzjoni fl-elezzjoni kontra daw in-nies? Ġifi fejn kellek ukoll Jason Azzopardi u Karla Kulina? Kien hemm, imma kien hemm anke fl-elezzjonijiet preċedenti fuq dawn in-nies li ma tridx it-tip ta' politika ma minkejja daw ma tirdux ċertu deċiżjonijiet. Il-punt ieħor huwa n-nuqqas ta' organizzazzjoni fl-opinjoni tiegħi, il-manifest li ma kienx costed, il-costings fl-aħħar ġurnata letteralment tal-kampanja u wkoll kien hemm żbalji ma jistgħux jittieħdu bis-serjetà. U għalhekk f'mument li huwa kif qed tgħid inti daqstan challenging mhux għal Malta biss u għad-dinja, il-poplu Malti għawċi nemmen li jkun irid serjetà u stabilità fit-tmexxija li qatt ma fl-opinjoni tiegħi qatt ma rnexxielu jispira il-Partit Nazzjonalista. Kien hemm żewġ punti li semma l-Prim Ministru. L-ummiltà li minkejja dar riżultat irridu nżommu saqajna mal-art, issa jiena faċli tgħidha li nkun umli u n-nies li ma votawx. Mal-invalidi u ma dawk li ma votawx komplessivament hemm 60,000 f'din l-elezzjoni li għaf ċifra mhix żgħira, hija ċifra kbira. Kif tista' tassigura ummiltà meta tkun hemm fuq? U kif ta' tissegura li d-dita
voti ta' 60,000 voti bej 5,000 invalidi, 8,000 invalidi, skużani, u 52 li ma mhumx jivvotaw, tifhimhom u trbuhom ġibhom lura fl-arena politika. Bħal kull elezzjoni, il-Partit Laburista anke meta jirbaħ isir post-mortem tal-elezzjoni. U din hi wieħed mill-fatturi li jisar jiġu diskussi min ma votax, x'nistgħu nagħmlu aħjar biex nikkonvinċu lil daw in-nies li ma votawx. Ġifieri ovvjament it is being noted in-nies li ma votawx u hemm bżonn li nikkonvinċu iktar lil daw in-nies naraw x'kienu l-prijoritajiet tagħhom u għala ma konvinċejnihomx. Ġifieri jsib dak l-eżerċizzju ser isir. Rridu wkoll ġifieri post-mortem anke pereżempju fuq in-numru ta' nisa li ġew eletti, issa ovvjament ser jiżdiedu minħabba l-mekkaniżmu minalla kien il-mekkaniżmu korruttorju diversi aspetti oħra li jrid isir post-mortem tagħhom tul din l-elezzjoni. Nirgrazzjak Ramona, skużawna tal-li ħallinik tistenna, ċert li daw it-tliet tiem ma tantx rajt ħanidu hekk l-irqat. Ma rajtx l-irqat u laqas li t-tfal, infatti. Issa għatta ftit ħim magħhom, grazzi. Grazzi, il-lejli tajjeb. Mela, fadlinna letterament 4 minuti u rridna mill-impossibbli. Randolph, par kondiċjo għadi. Jena, the way forward għal-Partit Laburista. X'inhi? Insa l-Partit Nistessa f'dan l-istadju, x'inda għan nifoka fuq dejjem ma' Mario. Dik hija l-umiltà, u ġifieri anke meta tisma' Ramona titkellem, rebħa bħal dik u l-Partit Laburista diġà qed jara x'mar ħażin minkejja dak ir-riżultat. U kif ħadd kompli tikkonvinċi iktar. Però jiena lija l-bieraħ waqt li konna qegħdin wara li ħareġ ir-riżultat u kulħadd qed jifraħ eċetera bis-sound oli eċetera, tiġi xi ħadd f'nofs dak l-istorbju, tiġi tgħidlek jiena kelli miscarriages għal wieħed ngħid lieta. U issa grazzi għal proposta li ħadd għamlu, jiena nista' illi kolli tfal. U f'dak il-ġen dorna kien hemm Ramona wkoll. U għedna isma, aħna lekk qegħdin hawn, ġifieri hemmhekk tirrealizza, waqqaf l-ajja li għandek, waqqaf l-istorbju li għaddej, tiġi dik il-persuna u tkompli tispirak biex tkompli tbiddel. U dak is-sabiħ tal-Partit Laburista kif bdejt. Illi kompli l-biddel il-ħin kollu. Mario, jiena minsa nkun poetiku u ngħid għandna bżonn oppożizzjoni, jiena ngħid li għandna bżonn ikollna alternanza ta' poter. Imma biex ikollok alternanza, qed ikollok oppożizzjoni li kapaċi tirbaħ elezzjoni. X'irid jiġri? L-ewwel ħaġa ridt nikkoreġġi ħrafa li nxterdet qisu xejn mhux hekk, jiġifieri di tal-costings tal-Partit Nazzjonalista. U li mhumiex ħareġ fl-aħħar wisq mentri tal-Partit Laburista huma kostit. Jiena qatt ma rajt dokument tal-Partit Laburista fejn għandek il-costings tal-elf proposta li hemm. Jien qatt ma rajtu. Il-main proposals kienu kosti ċarissimi fil-press conference stess kienu jagħtu d-dettalji għandu ta' kien feżat. Jien personali m'għandux ma rajtu. Biss inħodlok bil-ħin, aħna nħodlok bil-ħin minn ta' għandu mit-telf raġun. Għandu imma il-kapaċi l-kellima il-kellima tal-Partit Laburista f'dal programm kienu kapaċi jagħtu l-impressjoni li hemm il-costings. Meta u r-realtà hija li again din hija problema wkoll. Il-problema wkoll tal-komunikattiva b'kull rispett. Komunikattiva. Imma problema Mario mhux il-komunikattiva. Li jiġu nies hawnhekk. Li jiġu nies hawnhekk fil-programm u laqas jafu li jaqas jafu biex jagħmlu. Dik l-ewwel waħda li rid ngħidha. Għandek minuta u nofs biss, minuta u nofs biss. Mill-Partit Laburista. Naħseb li l-ikbar stennija hija it-tim li se jkollu Robert Abela. Sewa ġibtu issa. Tajba. Robert Abela. Ġibta tajba, ma hemmx Freudian slip. U fodalek minuta. It-tim tiegħu fil-gabinet, jiġifieri min se jkunu l-għażla tal-Ministri dak ħajbat ma' il-Partit Nazzjonista nixtieq. Il-Partit Nazzjonista. Il-Partit Nazzjonista iktar mill-Partit Laburista għandu pjattaforma ħafna ġdida u sinifikanti ta' MPs ġodda. MPs ġodda, ħafna minnhom żgħażagħ, ħafna minnhom bi frame of mind differenti u li naħseb dawn jistgħu jċaqal ukoll l-ideoloġija tal-partit. Għandu jkun hemm leader ġdid fil-Partit Nazzjonista? Jiena ngħid li llum qabel għadha. U dal-persuna ġdida, dil-persuna ġdida, għandha tkun mill-partit jew minn barra l-partit? Dik hija l-għażla tal-deputati u xi tat-taxxerati. Qed nistaqsilek, għandha tkun mill-partit jew barra mill-partit? Jiena naħseb illi għandu jkun barra l-partit, però meta kien barra l-partit sa ċertu punt, ara kif laqgħu l-lejdrin dalija. Nirringrazzja Mario
Mario Thomas Vassallo, konsen ħawat il-kun jom issa. Muxek. Kap ta' Department of Public Policy, Università ta' Malta, ringrazzjak. Randolph De Battista, editor, thejournal.mt. Nirringrazzjakom, nirringrazzja Michael Piccinino, u Ramona Attardi, kienu magħna, Kersan Sone u koll. Nirringrazzja lilkom. Extra kien live daw il-kważi ħames ġimgħat mill-PBS. Il-ġimgħa dieħla mhux se nkunu għaw, se nkunu għaw il-futbol. Nkunu għaw ġimgħatejn oħra fejn nitkellmu dwar affarijiet ta' kronika fil-politika. Wara dan il-programm, minuta minn Brussel, nirringrazzjakom il-lejli tajjeb. Testa dotat berba 109 voti favur, 61 kontra u 42 astensjoni, il-Parlament Ewropew jiġbet l-attenzjoni għażida bla preċedent ta' gruppi oligarkiċi li jużaw għodot tal-gvern jew prattiki kriminali biex jibbenefikaw minn fondi tal-Unjoni Ewropea. B'membri ta' gvernijiet nazzjonali u detenturi ta' pożizzjonijiet politiċi bħala parti mill-oligarkija f'xi stati membri. Fl-istess ħin il-kapaċità tal-Unjoni Ewropea li twaqqaf l-oligarki milli jirċievu il-fondi tal-Unjoni Ewropea hija limitata, l-aktar minħabba rappurtar frammentat ħafna, jgħidu il-membri parlamentari Ewropej. F'rapport huma jindikaw ukoll problemi fil-proċeduri tal-akwist pubbliku f'diversi stati membri kif ukoll is-sistemi ta' kontroll nazzjonali dajfa u nuqqas ta' protezzjoni adekwata tal-fondi tal-Unjoni Ewropea kontra il-konflitti ta' interess f'xi stati membri pal Malta jew Ċipru. Ir-riżoluzzjoni tilqa' l-fatt il-Kummissjoni ser twetta verifiki bir-reqqa fuq il-post f'ħames stati membri, inkluża Malta, sabiex jiġu evitati każijiet ta' konflitt ta' interess relatati mal-fondi reġjonali tal-Unjoni Ewropea. Sabiex tissaħħal protezzjoni tal-interessi finanzjari tal-Unjoni Ewropea, il-Parlament Ewropew itenni it-talba urġenti lill-Kummissjoni biex ta' stabbilixxi fl-Unjoni Ewropea kollha sistema ta' rappurtar u monitoraġġ interoperabbli u digitali li tiżvela l-beneficjari aħħarin u aggredati tal-fondi tal-Unjoni Ewropea.